Il-Partit Nazzjonalist oġġezzjonaw tal premedju għar-reklami ta' sessjonijiet sa' gvern li jisma li xandru fuq PBS, dan li skontu fihom propaganda politika. L-argument dwar dan sar minn Francis Zammid Demek f'sessjoni quddiem l-awtorità tax-xandir. Però r-reklami li Zammid Demek u l-Partit Nazzjonalista ma jridux li xandru fuq TVM, ixxandru biħlas fuq Net Television. U meta fl-awtorità tax-xandir inġibdet l-attenzjoni dwar dan, Zammid Demek qal li seta' kien hemm raġunijiet kummerċjali. Fikli miħor illi Net TV kellu bżonn il-flus tagħhom. Għandan irreaġixxa l-Partit Laburista li fis-qarrija qal li jekk Simon Busuttil għandu daqshekk problema li l-ispots jixxandru fuq PBS bl-istess riga kif jista' jittieħed bis-serjetà meta l-istess spots ixxandru fuq l-istazzjon tiegħu. Il-Partit Laburista temm jgħid li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu double standards anke fuq spot imxandar.